Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 13 ta' Awwissu nilqakom għall-Quddiesa u Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jwieġeb għal mistoqsijiet dwar it-tifsira vera taż-żwieġ, billi jenfasizza li dak li jgħaqqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Kull wieħed minna huwa msejjaħ biex ikun l-eku ta' din il-kelma ta' Alla fi żminijietna stess. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Ponzjanu u San Ippolitu. Dawna għexu fit-seklu 3. San Ponzjanu sar Papa fis-sena 230, bad tam ftit snin Papa. San Ippolitu kien assis Ruman magħruf anke għall-intelligenza tiegħu u f'ċerti każijiet ukoll kien jopponi il-Papa f'ċerti miżuri tiegħu. Pereżempju il-Papa xtaq jara kif jagħmel biex ireġġa' lura l-Kattoliċi li kienu tbedu u San Ippolitu kien ħares leħ kultant jgħid li dan huwa laxk ħafna. Eventwalment però San Ippolitu wkoll rikonċilja ruħu mal-Papa, però tnejn spiċċaw mbagħad eżiljati f'Sardinja fil-minjieri temmu spiċċaw martri. U għalhekk il-Knisja tqimhom flimkien San Ponzjanu San Ippolitu. Interessanti ħafna li San Ippolitu għandu ċerti kitbiet xi intilfu moħrajn baqgħu hemm bħal tradizzju apostolika u kitbiet anke ta' talb liturġiku. U t-tieni talba Ewkaristika li ngħidu ħafna drabi hawnhekk waqt il-Quddiesa għandha propju il-lajn tagħha fil-kitbiet li għamel San Ippolitu tal-liturġija ta' iż-żmien. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int il-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Is-sabar għażiż tal-qaddisin tiegħek mulej jagħtina lajnuna biex nikbru f'imħabbtek u biex nitwettqu dejjem iżjed fil-fidi mqazza b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġosuè. F'dak iż-żmien Ġosuè ġema' tribujiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ lix-xjuħ, lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġosuè qal lill-poplu kollu, dan qal il-mulej Alla ta' Iżrael: Missirijietkom Teraħ missier Abram u missier Naħor sa minn żmien il-qedem kienu jagħmru n-naħa l-oħra tax-xmara u jaqdu Alla oħra. Jien ħadd lil missierkom Abram min-naħa l-oħra tax-xmara u għaddejtu mill-art kollha ta' Kanan u kattartlu nislu u tajtu lil Iżak. Lil Iżak tajtu l-Ġakob u l-Esaw u lil Esaw tajtu l-muntanja ta' Xejir biex tkun miegħu. U Ġakob u wliedu niżlu l-Eġittu. U bat lil Mosè u lil Aron u drabt lill-Eġittu b'kull ma għamiltu f'nofsu. U mbagħad ħriġtkom minn hemm u ħriġt lil missirijietkom mill-Eġittu u wassaltkom saħdejn il-baħar. U l-Eġizzjani għamlu għal wara missirijietkom bil-karrijiet u żwiemel
sal-baħar tal-qasab. U għajtu lill-mulej, u l-mulej tafad lam bejnkom u bejn l-Eġizzjani, u ġibt fuqhom il-baħar li għattihom. Rajtu bajnejkom x'għamilt fl-Eġittu. Imbagħad intom domtu żmien twil fid-deżert. Wassaltkom fl-art tal-Amurrin li kienu jgħixu n-naħa l-oħra tal-Ġordan, u dawn ħabtu għalikom, u jien erħejthom f'idejkom, u ridtu artom, u jiena qridthom minn qudiemkom. Qam Balak bin Siffur, sultan ta' Mowab, u ħabba tal-Iżrael, u bagħad isejjaħ lil Balam bin Beor biex jisħedkom. Imma jien ma rridx nisma' lil Balam u kellu jberikkom u ħlistkom minn idejh. U intom qsamtu l-Ġordan u ġejtu sa Ġeriko u ħabtu għalikom in-nies ta' Ġeriko, l-Amurrin, il-Perizzin, il-Kananin, il-Ħittin, il-Ġirgażin, il-Ħiwwin u l-Ġebużin. U rħejtkom f'idejkom. U batt qudiemkom iż-żnażan u dawn. U mhux ix-xabla jew il-qaws tiegħek keċċewhom minn qudiemkom lilhom u ż-żewġ slaten tal-Amurrin. U tfajtkom art li qatt ma ħdimtu, u bliet li qatt ma bnejtu, u għammartu fihom. Kiltu mill-loqsma ta' dwieli taż-żebbuġ li intom ma ħawwiltux. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Roddu ħajr lill-mulej għax hu tajjeb. Roddu ħajr lil Alla fuq l-allat. Roddu ħajr lis-sit tas-sidien. Għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. U mexxa fid-deżert il-poplu tiegħu, xejjen slaten qawwija, eret slaten kbar. Għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. U l-art tagħhom qasamha bwirt lill-Iżrael għaddej tiegħu. Ħelisna mill-edewwa tagħna. Għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Il-kelma ta' Alla l-qajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi Fariżej biex iġarbuhu qalulu jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Iżdu qalilhom ma qrajtux li sa mill-bidu il-ħalliq għamilhom raġel u mara u qal minħabba fekk raġel li ħalli lil missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jgħaqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Qalulu mela allura għaliex ordna Mosè li żewġa jagħtiha l-kitba tad-divorzju jibgħatha. Qalilhom kien minħabba li busija ta' qalbkom li Mosè tagħkom il-permess tibagħtu n-nisa tagħkom, iżda ma kienx hekk mill-bidu. U ngħidilkom li min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju. Qalulu d-disċipli mela la darba din il-kondizzjoni ta' raġel mal-mara ma jaqbilx li wieħed jiżżewweġ. Iżdu qalilhom mhux kulħadd jifhimha din il-ħaġa, imma dawk li lilhom jingħata li jifhmuha. Hemm hawnhekk li jitwildu hekk minn ġu fomhom, oħrajn jagħmluhom hekk in-nies u hemm oħrajn li jsiru hekk minn rajhom minħabba s-santna ta' smawiet. Min jista' jifhem, jifhem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Xi ħaġa tkun li tkun. Din hija
il-kelma tal-Farizej meta ġew jistaqsu l-Ġesu jistax raġel jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Ridu jkunu jafu jekk jistax wieħed ikollu l-libertà illi jinħall mir-rabta ta' żwieġ fuq xi ħaġa tkun xi tkun. U Ġesu huwa ċar fit-tweġiba tiegħu. Jgħid dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Jgħid illi għalhekk raġel iħalli lil martu, iħalli lil ġenituri tiegħu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed, għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Din hija rabta intima illi tfisser għalhekk illi dan hu l-iskop anki ta' Alla meta ħalaq il-ħajja ta' żwieġ li t-tnejn ikunu ġisem wieħed. Hija din ukoll il-wegħda li jagħmlu l-miżżewġin fi żwieġ. Meta jgħidu jiena nieħu lilek b'marti jew nieħu lilek b'żewġi u nwedek li nkun fidil jew fidil għalejk fir-risq it-tajjeb u l-ħażin fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jew wegħda sabiħa, jew wegħda kbira, jew wegħda ta' responsabilità kbira, imma hija wegħda li hija possibbli bl-għajnuna li jagħti Alla għax hu Alla li ħalaq din il-ħajja ta' żwieġ. U ninnotaw x'differenza tagħmel. Altru wieħed jidħol għal ħajja ta' żwieġ b'dal-ħsieb u b'din il-wegħda. U altru min-naħa l-oħra jidħol għal ħajja ta' żwieġ bil-ħsieb kif intqal hawnhekk fl-Evanġelju li tista' tħalli lil martek jew iż-żewġek fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Hija mentalità nafu mifruxa wkoll. Imma di differenza li tagħmel il-wegħda quddiem Alla illi għandha fiha l-qawwa il għaliex il-mulej jagħti din il-qawwa li ssostni lil miż-żewġin fil-ħajja tagħhom qalb id-diffikultajiet, il-sfidi, kultant anki kriżijiet li jinqalgħu ma' żmien. Alla jagħti din il-qawwa biex tħares lejn dawn il-mumenti mhux bħala ħajt li ma tistax tinfed, ostaklu li jimblokka, imma bħala opportunità l tiġdid fir-relazzjoni ta' mħabba. Nafu illi hemm sitwazzjonijiet dolorużi anki llum fil-ħajja ta' żwieġ u nafu li ikun hemm okkażjonijiet fejn buġieħ ta' qalb koppja ikollha tissepara. Ħansemmi eżempju fejn hemm pereżempju kultant vjolenza domestika u persuna tkun qiegħda tissawwat fi żwieġ. F'dak il-każ, il-wegħda li tħobb u tirrispetta, inti tħobb u tirrispetta lil min qed isawtek billi ma tħallihx ikompli jagħmlek vittma ta' abbuż. Illa li din mhix xi ħaġa tkun xi tkun imma hija kwistjoni tad-dinjità tal-persuna, ir-rispett lejn id-dinjità. U Alla jrid li aħna nirrispettaw dejjem il-kull persuna ġbija tiegħu li qatt
ma naċċettaw sitwazzjoni ta' abbuż il għaliex din tmur kontra id-dinjità tal-bniedem. Jeżistu sitwazzjonijiet dolorużi u minna li jitolbu huwa l-appoġġ u s-solidarjetà għal min qed ibati. U għalhekk illum nitolbu lil Alla, ispirati minn din il-kelma tiegħu, l-ewwel nett nitolbu għall-miżżewġin biex jarfu jgħixu b'fedeltà il-weda li jagħmlu fi żwieġ u biex Alla jagħtihom l-għajnuna qalb id-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja. U nitolbu wkoll għal dawk li daqu l-mor fir-relazzjonijiet tagħhom ta' mħabba biex isibu dejjem l-appoġġ u s-solidarjetà, speċjalment fil-mumenti ta' tbatija tagħhom. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-miżżewġin kollha biex jgħixu b'fedeltà il-weda tagħhom li għamlu dakinhar ta' żwieġ nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħti l-għajnuna lil miżżewġin qalb id-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddejjin bħalissa minn problemi fil-ħajja ta' żwieġ tagħhom biex isibu dejjem minna l-appoġġ u s-solidarjetà fil-mumenti ta' tbatija u inti tgħinhom ħafna fil-mumenti bsin li għaddu minnhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu ispirati minn dawn iż-żewġ qaddisin martri llum San Ponzjanu u San Ippolitu biex aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jistennew ir-riżultati ta' l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk speċjalment li għaddejjin minn tbatija kbira bħalissa u nitolbu għal dawk ukoll li qegħdin jagħtuhom is-servizz biex inti tgħinhom ħalli jagħtuhom l-aħjar servizz li għandhom bżonn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej b'tifkira tal-mewt għażiża tal-qaddisin martri tiegħek San Ponzjanu San Ippolitu se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nintlob kull qawwa biex inkunu x-xhieda tiegħek sa bit-tixrid ta' demna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għaliex San Ponzjanu San Ippolitu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn imiddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewdu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawit. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dużija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sienata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ponzjanu San Ippolitu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess Missier tagħna, Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dlobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la taħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej b'din l-ikla li jint offrejtilna aħna ċelebrajna rebħa qaddisa tal-martri tiegħek San Ponzjanu San Ippolitu. Bħalma titmana bil-ħobs tal-ħajja fuq l-art, hekk ukoll lejna nirbħu lill-għadu tagħna biex tagħtina niklu mis-siġra tal-ħajja fil-ġenna tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Dan ir-riżarju nitolbu speċjalment għal miż-żewġin biex il-mulejja tihom grazzja jgħixu f'fedeltà il-weda ta' żwieġ tagħhom u nitolbu wkoll għal dawk li għaddejjin minn żminijiet diffiċli fil-ħajja ta' żwieġ biex il-mulej jaqaf magħhom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talbtana ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma urina li inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh.
Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina d-dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, berkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Sant'Esmorina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Sant'Esmorina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva.
Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Frinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, taħħalniex fit tiġrib, izdeħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa imbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana għammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' der. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu tħollalina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema itfa' bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omm Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani, Itlob għalina.
San Ponzjano, San Ippolitu, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum, aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.